Raymond Balzan ta' 64 sena minn Bormla inżamm arrestat b'rabta ma' traffikar ta' droga. Huwa ġie arrestat tard l-erba' filgħaxija fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li fil-possess tiegħu instabu madwar 3 kilogrammi ta' sustanza suspettata droga eroina wara informazzjoni anonima. L-imputat li huwa pensjonant wasal Malta fuq titjira minn Brussell u fil-bagalja tiegħu instabet is-sustanza. Fih fals instab pakket kbir li fih kien hemm droga b'valur ta' madwar 600,000 euro. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-prosekuzzjoni għamlet talba għall-ifriżar tal-assi tal-imputat li kienet milquha mill-qorti. F'dan l-istadju d-diviża ma talbitx il-ħelsien mill-arrest. Sirjan ta' 31 sena li jaħdem bħala kaptan ġie multat madwar 15,000 euro wara li tressa l-qorti brabta ma' flus mhux iddikjarati. Huwa kien arrestat fl-Ajruport ta' Malta wara li instabu fil-possess tiegħu ekwivalenti għal aktar minn 38,000 euro fi flus kontanti f'muniti differenti. Huwa wieġeb ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Uffiċjal ta' dwana preżenta envelop bi $28,841 Amerikan, 46,000 fliri Sirjani, 450 lira Torka u 15,000 fliri Libaniżi fi flus kontanti li ma kienux iddikjarati. Huwa tħalla 10,000 euro fil-possess tiegħu skont il-liġi. Il-prosekuzzjoni qalet li r-raġel ikkopera mal-pulizija u ma kienx jaf bil-liġi dwar l-ammont ta' flus li seta' jżomm fuqu. Id-difiża qalet li dawn il-flus ġew minn pagi ta' 6 xhur li ma setgħux jiġu depożitati fis-Sirja e kif ma hemmx faċilitajiet biex ikun jista' jagħmel dan. Dan kien ikkonfermat bl-evidenza ta' kuntratti ta' xogħol u pagi li daħħal fil-perjodu msemmi. Id-difiża argumentat ukoll li wara tibdil fil-liġi il-flus ma jiġux ikkonfiskati iżda jkollha titħallas multa ekwivalenti ta' 55% tal-flus żejda li jinstabu fuq l-imputat. Bekk il-qorti mmultat l-imputat ftit aktar minn 15,000 euro wara li sebitu ħati fil-waqt li d-differenza kienet ikkonfiskata għal perjodu ta' 30 ġurnata sakemm tkun konkluża l-investigazzjoni mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Finanzjarji.